Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello l-erba' kompliet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Jorgen Fenech, akkużat b'kompliċità fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Wara li diġà nstemaw diversi xhieda f'dawn il-ġbir tal-provi li ilu sejjer sa mill-11 ta' Diċembru 2019, l-erba' filgħodu l-uniku xhud kien is-Surġent Gary Sherry mill-iskwadra tal-omiċidji illi qal li ilu involut fil-każ mill-bidunet. Huwa kien ħassib jiġbor il-filmati tal-kameras tas-sigurtà mill-bidnija u kellem lil ġar tal-vittma li semmilu karozza bajda suspettuża bi sticker fuq wara li kienet qed tkun fil-viċinanzi tad-dar fil-bidnija. Imbagħad xogħlu kien li jiġbed il-filmati ta' dajsa. Tenna li fit-28 ta' Novembru tal-2017 waslu l-aġenti tal-FBI f'Malta li minnaħa tagħhom wettqu diversi eżerċizzji magħhom fl-akwati tal-bidnija, il-Marsa u l-Belt. L-involviment tiegħu estenda wkoll fl-arresti tal-aħwa George u Alfred De Giorgio u ta' Vince Muscat f'Diċembru tal-2017. Fl-2019 kien involut ukoll fl-arresti ta' Melvin Teuma u Jorgen Fenech. Sherry qal li meta Jorgen Fenech ittieħed l-isptar fuq il-parir tat-tabib tiegħu Adrian Vella f'Novembru ta' dik is-sena huwa kien il-persuna li eskortah. Huwa kien staqsa lit-tabib jekk l-akkużat kienx f'qada tajba biex jiġi interrogat. It-tabib wieġbu billi qallu li ma kellux jiġi interrogat tal-anqas għal 24 siegħa li jmiss. L-Ispettur Sherry konferma wkoll li kien parti mit-task force ta' dan il-każ u meta Vince Muscat il-koħħu ammetta l-involviment tiegħu fil-każ fi frar li għadda huwa kien akkumpanjah f'garaġġ f'Santa Venera fejn inżammet il-bomba. Intant matul din is-seduta l-avukat Carol Aquilina tenna li mhuwiex minnu li nkissru drittijiet ta' Jorgen Fenech b'kummenti li għadda Beppe Fenech Adami dan l-aħħar fil-Parlament. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent Keith Arno u l-Ispettur Kurt Zara, assistiti mill-avukati Filip Gallia Farrugia u Went Nivella fisem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati difensuri huma Marion Camilleri, Gianluca Caruana Karin u Charles Merċiqa. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qegħdin jidhru għan-nom tal-familja Caruana Galizia. Il-kumpilazzjoni tkompli nhar l-4 16 ta' Ġunju fl-10 ta' filgħodu.